L-Isptar Malti fil-Ghana iżuruh ħafna Ganiżi kuljum, iżda x-xahar li għadda żaruh 3 professjonisti Maltin. Għattaw 10 tiem illi fihom raw u operaw diversi pazjenti, iżda anke taw taħriġ lill-istaff tal-isptar. Għandhom orthopedic surgeon, ma m'għandhomx orthopedic surgeon li opera fuq l-idejn u fuq l-ispalli. Allura rajt diversi tfal u adulti li għandhom kondizzjonijiet f'idejhom u f'spallithom fejn ma kellhomx il-kura hemmhekk li għandhom bżonn. U diversi minnhom kellhom bżonn operazzjonijiet li mbagħad spiċċajna minnihom fl-aħħar jumejn tagħna hemmhekk. Minn barra l-interventi mediċi, parti importanti mill-missjoni kienet l-edukazzjoni. Involut nagħti stħarriġ f'sens ta' edukazzjoni lill-membri tal-istaff tal-isptar. Midwives, nurses, tobba tal-mediċina kif ukoll tobba tal-pedjatrija. Nicole Baldacchino, direttur tal-iżvilupp ta' Hope Exchange Malta, għalli l-benefiċċji ta' dan it-trasferiment tarfin u t-tisħiħ tal-ħili tal-professjonisti mediċi tal-lokale si jibqgħu jinħassu fit-tul. Iżda x'wassalhom biex jieħdu dan il-pass? Ħassejna l-bżonn li naraw daw in-nies kif inhu l-operat tagħhom u nippruvaw kemm jista' jkun min-naħa tagħna naraw kif huma jistgħu jtejbu ċertu affarijiet li jagħmlu bħala practices, ċertu informazzjoni li stajna ntuhom min-naħa tagħna. Iż-żjara kienet parti mill-ħidma ta' Hope Exchange Malta li ilha snin twettaq inizjattivi umanitarji fl-Isptar Malti fil-Ghana bil-għan li jtejjeb l-aċċess għall-kura tas-saħħa u tkompli jissaħħaħ il-kollaborazzjoni bejn il-professjonisti mediċi Maltin u dawk tal-pajjiż Afrikan.